Madwar 50 servizz speċifiku speċjalizzat fosthom it-tarif dwar ir-reġistrazzjoni tat-tfal fl-iskejjel, applikazzjonijiet għal korsijiet tal-adulti, skola sajf u servizzi marbuta ma' ċentri għal ħarsien tat-tfal se jibdew jiġu offruti taħt saqaf wieħed permezz ta' one-stop shop fil-binja tal-Ministeru għall-Edukazzjoni fil-Furjana. It-tnedija tal-one-stop shop l-ewwel tax-xorta tiegħu saret mill-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar. Is-Sur Kutajjar qal li dan iċ-ċentru ser joffri tarif dwar servizzi edukattivi speċjalizzati li ma jistgħux jiġu provduti online. Li fejn jidħol is-servizz edukattiv hemm ċerti affarijiet li ma jistgħux ikunu online minħabba li huma personalizzati. Allura hawnhekk wieħed mhux jiġri iktar fil-kuruturi, mhux jiġri iktar fl-iskejjel, imma hawnhekk isib dak kollu li hu meħtieġ. Għadja waħda tinqeda f'kollox. Il-one-stop shop ser iservi wkoll bħala ċentru ta' servizz.gov li toffri liċ-ċittadin mal-250 servizz governattiv. Barra l-one-stop shop għas-servizzi edukattivi, hawnhekk hawn ukoll ġibna wkoll il-one-stop shop bħal dak li hemm fir-reġjuni, ġifieri barra iktar minn 50 servizz edukattiv, hawnhekk hawn ukoll il-250 servizz li qed jiġu provduti fil-komunità. Bniedem li jiġi hawn jinqeda minn kollox. Is-Sur Kutajjar ħabbar ukoll li bħalissa għaddej xogħol estensiv fuq żewġ one-stop shops oħra fil-Ministeru għall-Familja u ieħor fil-Ministeru għall-Finanzi dwar it-tassazzjoni. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan il-one-stop shop ser jelimina l-iskariċċ ċittadin meta jkollu bżonn informazzjoni jew assistenza relatata mas servizz edukattivi. It-test veru mhux kemm hu sabiħ il-post u kemm hemm computers bih jaħdmu, imma min jiġi hawn jinqeda. Il-Ministru żied jgħid li wara dan il-proġett kien hemm ħidma u sinerġija sħiħa bejn iż-żewġ naħat biex tħejjew il-pjani kollha u li anki ġie organizzat taħriġ intensiv għall-impjegati kollha li qed jaħdmu f'dan iċ-ċentru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.